Il-flus inġabru fit-tieni tmiem il-ġimgħa ta' Settembru permezz ta' maratona ġbir ta' fondi fuq Shake TV. Il-ħadd fil-għaxija tqasmu lill-erba' benefiċjarji wara qudiesa fuq l-istess stazzjon. Il-Fondazzjoni Jur nexxet tiġbor il fuq minn 185,000 euro li minnhom se jibbenefikaw l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Malayeli, tfal foqra fil-Kenja u l-Missjoni tas-Sorji tal-Karità fil-Pakistan u Sudan t'isfel. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Malayeli li offrit spettaklu mużikali fil-maratona permezz ta' 2000 persuna li jaħdmu f'Malta tgħin lil diversi familji u 3 orfanat trofi f'Kerala fl-Indja wara li ġarbu diversi ħsarat farar kbar u diżastri naturali oħra. Fl-Indja wkoll, il-Fondazzjoni Jur se tkun qed tgħin lill-Patrijiet Franġiskani konventwali fil-formazzjoni tal-patrijiet kif ukoll fir-restawru l-bini ta' sptar għal nies u tfal bl-AIDS. Bil-flus miġbura, is-Sorjiet tal-Karità se tkun qed tikkontribwixxi għall-edukazzjoni ta' tfal Pakistani fl-iskejjel tagħhom peress li fil-pajjiż hemm problemi kbar ta' sfruttament ta' tfal fid-dinja tax-xogħol għaliex il-ġenituri għajla jimpurtaw mill-formazzjoni edukattiva ta' wliedhom. L-istess sorjiet se jkunu qed jgħinu wkoll dar li għandhom fl-Indja għal dawk diżabbli mentalment u għal bini ta' borehole għall-ilma fis-Sudan. Il-poplu Malti wkoll kien ġeneruż m'aktar minn 250 tifel u tifla mill-Kenja, hekk kif 120 euro għal kull persuna sponsorjaw l-ikel, l-ilbies u l-edukazzjoni tagħhom. Ix-xandira ta' din it-tmiem il-ġimgħa servit ta' preludju għal maraton ta' 26 u 27 ta' Jannar li se tkun l-20 edizzjoni li qed ittella l-Fondazzjoni Jur. Fil-maraton li jmiss se jibbenefikaw 4 benefiċjarji oħra differenti. Il-missjoni tal-Patrijiet Kapuċini fil-Kenja u dik tas-Sorjiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġisu fl-Etjopja, tal-Kerala Aid u tfal li għadhom qed ifittxu sponsor fil-Kenja permezz ta' Dun Joseph Mutusu. Ix-xandira ta' tmiem il-ġimgħa li għaddiet servit ta' preludju għal maraton ta' 26 u 27 ta' Jannar li se tkun l-20 edizzjoni li qed ittella l-Fondazzjoni Jur. Fil-maraton li jmiss se jibbenefikaw 4 benefiċjarji oħra differenti. Il-missjoni tal-Patrijiet Kapuċini fil-Kenja u dik tas-Sorjiet tal-Franġiskani tal-Qalb ta' Ġisu fl-Etjopja, tal-Kerala Aid u tfal li għadhom qed ifittxu sponsor fil-Kenja permezz ta' Dun Joseph Mutusu.